Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat jiddefendi r-ross minimu ta' 2 ċenteżmi fil-petrol u jiddeskrivija bħala speċjalità tal-Gvern Laburista għaliex ġabet stabilità. Meta kienet jitkellem fit-tnedija tal-kampanja Charge the Vote tal-Forum Żgħażagħ Laburisti f'Pembroke, il-mexxej Laburista ddeskriva lil Malta qabel tela l-Partit Laburista bħala pajjiż arċi-konservattiv li ma kien jitbiddel qatt. Joseph Muscat qal b'introduzzjoni tal-liġi tal-Unjoni Ċivili li tinkludi wkoll l-adozzjoni ta' tfal minn koppji tal-istess sess, Malta issa ġiet aħjar minn pajjiżi oħra Ewropej. Minkejja il-pajjiż jinsab ftit ġimgħat bogħod mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, il-mexxej Laburista ma rrefera mkien għall-Unjoni Ewropea jew għall-ħidma lid-deputati Ewroparlamentari Maltin iwettqu fil-Parlament Ewropew, iżda tkellem biss fuq kwistjonijiet lokali. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-inizjattiva tal-lif tal-maternità, l-istipendji tal-istudenti, child care centers b'xejn, garanzija għaż-żgħażagħ u r-ross fil-prezzijiet tal-fjuwil. Ftit ġranet wara li l-Gvern Laburista ħabbar ir-ross minimu fil-prezz tal-petrol, il-Prim Ministru Muscat qal li din kienet speċjalità tal-Gvern Laburista. Skont il-Prim Ministru dan ir-ross se jagħmel differenza kbira għan-nies u żied li s'issa anke se jkun hemm min ikun jista' joħroġ jikol barra propju għaliex tħabbar it-tnaqqis minimu fil-prezz tal-petrol u l-gass. Ross ta' 2 ċenteżmi fil-petrol propju wara li ftit ġimgħat ilu il-Gvern stess kien ollih bl-istess ammont li llum rasu.